Raġel ta' 33 sena mill-Eritrea u li jgħix il-Belt Valletta tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku li seħħ fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu. L-inċident seħħ fi triq in-Naxxar f'Ħallija. Kienu għal-ħabta ta' 22 ta' filgħodu x'kien ir-raġel kienet isuq fid-direzzjoni tal-Mosta. X'inqabeż iċ-ċimiterju ta' Ħallija tilef il-kontroll tal-karozza u l-ewwel ħabat marblu u wara ma siġra. Il-karozza baqgħet nieżla falqa fejn spiċċat f'post fejn ftit li xejn kienet tidher mill-livell ta' triq. Fortunatament persuna li kienet għaddejja mill-inħawi rat xi tifrik illi deru friski u malli ittawlet rat il-karozza. Malli din il-persuna avviċinat il-karozza hija rat lis-sewwieq maqbut ġo fiha u għaldaqstant talbet għall-għajnuna. Fuq il-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Wara li r-raġel ingħata l-ewwel għajnuna fuq il-post huwa ttieħed l-isptar u ddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva. Sfortunatament huwa miet għal ħabta tal-5:30 ta' 2 filgħodu. Mill-investigazzjonijiet li jagħmlu l-pulizija, ir-raġel kien waħdu fil-vettura. Dwar dan l-inċident fatali infetħet inkjesta maġisterjali.